tmiem din il-ġimgħa Team Sport PN organizzata din il-Konferenza Nazzjonali tal-Isport. X'ħajkunu l-għanijiet tagħha, xi tridu twasslu biha? Ovvjament l-isports mhux biss li tirbaħ u titlef, l-isports għandu valuri li l-tfal u żgħażagħ tagħna ipoġġihom ovvjament fuq qudiemnet biex għadha pjedada jkollna wkoll f'pajjiżna irġiel u nisa b'valuri però wkoll b'karattru sod. U naħseb illi apparti li se jkollna diversi temi li ħankunu qed nittrattaw ukoll anke l-amministrazzjoni fl-isports, il-medja fl-isports. Fost oħrajn però ħankunu qed nattiraw ukoll anke suġġetti interessanti illi jsawru allura dawn il-valuri illi verament l-isports għal pajjiżna jista' jkun ta' kontribut. Fost dawn ovvjament wieħed isemmi anke razzizmu per eżempju, anke wkoll l-aspett soċjali, l-aspett li ta' saħħa bħalma wkoll l-obeżità u anke l-aspett soċjali kif għamilt referenza lih il-bullying li hija problema reali f'pajjiżna, l-isports jista' jgħin ukoll biex niġġieldu anke din il-problema. Se twasslu wkoll messaġġ ta' għaqda fejn għandna 3 partiti ewlenin li ħajkunu parti integrali minn din il-konferenza. Iva aħna bħala oppożizzjoni nemmnu li l-isports għandu jkun wieħed minn dawk l-elementi u minn dawk is-suġġetti li l-politika għandha tibqa' barra minnu. U naħseb illi l-fatt li aħna wkoll se nkunu qed nistiednu biex jagħmel intervent l-Onorevoli Segretarju Parlamentari responsabbli miż-żgħażagħ u l-isports Krista Ġus kif ukoll Dr. Klera Zoppardi li hija l-kallima għall-alternattiva flimkien ma' laqdiet sportivi anke stidinna s-sindki ta' Malta għawdex kollha, dan ifisser illi mhux bil-kliem iżda bil-fatti l-oppożizzjoni titwassal messaġġ illi l-isports għandu jkun mezz ta' għaqda biex flimkien immexxu l-pajjiżna l qudiem.